Il-kap nazzjonalista Adrian D'Elia ġim wissim minn nista madwaru biex joqta' tent kemm u kif u fuq min jitkellem. Rapportat dan il-gazzetta kulħadd li qalet li dan qed isir għal diversi raġunijiet b'ħafna fl-istamperija u ma konxi li dak kollu li jgħid il-kap tul pożizzjoni jista' jdur kontra tiegħu u saħansitra kontra l-Partit Nazzjonalista fi żmien mhux inbijed. Il-kulħadd fakret kif leqel tal-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista tul is-sajf li għadda, id-Deputat Nazzjonalista Karola Kulina mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil kien diġa staqsa pubblikament talab spiegazzjoni u għamel sfida dwar ir-relazzjoni li lit il-leminija ta' Adrian D'Elia sa dakinhar Pier Portelli kellu ma' persuni illum investigati u akkużati dwar il-qtil ta' Defni Karwana Galizja. Eventualment kienu saħħu wkoll ġrajiet fil-Partit Nazzjonalista li protagonisti tagħhom kien hemm nies qrib il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Kienu episodju li mhux biss waslu għal kontroversja, iżda wkoll biex ċertu persuni qed joqogħdu b'seba' mit-tajnx dikjarazzjonijiet jagħmlu f'dan il-mument. Fl-aħħar jiem il-Partit Laburista sfida lil D'Elia fejn qal li jagħmel sewwa il-Partit Nazzjonalista jekk jara sew is-sitwazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni u ta' membri prominenti feħdanu qabel jitfakkużi dwar il-Prim Ministru. Kontrarjament għal ħadd ieħor, il-Prim Ministru dejjem mexa fuq il-pariri tas-servizzi tas-sigurtà. Il-kap tal-Oppożizzjoni għandu mistoqsijiet.